Kont nibża mid-dem, kont nibża mill-injections, għasin ħares, imma jisu jiġi kuraċ illi tittamila. Jisu kif ħatejn t-situazzjoni. Kont immur maħħa, narom idewwa, mbagħad kienu jgħidu li x'għandi nagħmel, flok kont immur at least biex ma mmurx kuljum, kont nagħmel ilha jiena d-dar meta ma nkunux l-isptar. Allura kont indewwija jiena postijiet differenti, imma lejn kont nibża ħafna jiena anka eżempju it-tifla tiegħi ta' 5-6 ta' injection. Kienet tila l-ommi, jina għamilt kollox bara għaz ta' qabt l-ommi. U kienet it-tifla tijak? Imma jien tant nibza. U l-papa lanqas? Il-papa id-dati kol jibza kien. Jien tant nibza li, eżempju, jien qatt ma nexxi li ntaqqab l-ommi, imma t-tifla kienet it-taqqaba. Ta' 5 years kienet it-taqqaba. Ma jiena qatt ma kelli l-kuraġġ, f'ridew wejta u. Pero. Imma l-injection, eżempju. Kellek il-kuraġġ tagħmel ħafna. U l-tifla l-għu konna nagħmlu kollox imbagħad.